Ġuv nita 21 sena li jismu ma jistax ix-xandar fuq ordni tal-qorti, nżamm arrestat wara li ġie akkużat li stupra tfajla u persun oħra taħt leta fi żmien jumejn. Huwa tressaq il-qorti quddiem il-Maġistrat Doreen Clark. Il-prosekuzzjoni spjegat li l-ġuvni li joqgħod ħal tarxin bejn it-tlieta u l-erba' ta' Ġunju żamm tfajla kontra r-rieda tagħha u stupra. Dan mhux kollox għax l-għada huwa għamel l-istess ma' tfajl oħra li hija taħt leta fil-bajja ta' Little Armir. Mistoqsi xi wieġeb quddiem dawn l-akkużi l-imputat wieġeb li mhux ħati u permess tal-avukati tiegħu Arthur Azzopardi u Jacob Magri talab għal ħelsim mill-arrest. L-qorti ċaħdet it-talba tal ħelsim mill-arrest u l-ġuvni baqa' jinżamm arrestat. Il-prosekuzzjoni kienet immexxija mill-avukat fl-uffiċċju tal-Avukat Ġenerali Darlin Grima u mill-Ispetturi John Spiteri, Sara Kathleen Zarafa u Ryan Mario Vella. Raġel bla impjiegu bla saqa fiss fuq rasu nata sentenza sospiża wara li ammetta li saraq minn kaxxa ta' donazzjonijiet tal-Knisja. Ieħor Kardaċi, ċittadin Ukren, wieġeb li uħati li saraq aktar minn 2300 euro mill-Knisja ta' Santa Teresa f'Birkirkara kif ukoll li fit-19 ta' wissu kaġuna ħsarat fil-proprjetà. Mejjun minn interpretu, ir-raġel ta' 31 sena, ammetta l-akkużi miġjuba kontrih wara li l-Maġistrat Doreen Clark spjegatlu x'kienet jiġi akkużat bih. L-ispettur tal-persekuzzjoni ritjen Gawċi qalet li Kardaċi huwa taqser aggravat ta' monta sostanzjali ta' flus u fil-waqt li l-persekuzzjoni mhux se tkun qed tafa' sal-pina massima ta' 3 snin, ridet tinsisti fuq żmien ta' ħabs effettiv. Waqt li kienet qed tirrappreżenta lil Kardaċi l-avukat tal-għajnuna legali Charmin Sherit qalet li huwa kien ġie Malta fl-2018 iżda minn dakinhar kien tilef ix-xogħol u waqal dawk li referita lihom bħala vizzi sfortunati. L-att ta' serqam l-Knisja kien ta' piż kbir fuq il-kuxjenza ta' Kardaċi fil-fatt huwa mar ikellem lill-kappillan u ammetta kollox l-għada stess u għaret iħallas lura ħsara li kien ikkawża u koopera bisħieħ mal-investigazzjoni mal il-pulizija ġiet involuta fil-każ. L-Ispettur Cherit qalet li temmen sinċerament li għandu bżonn l-għajnuna peress iċ-ċirkostanzi tiegħu mhumiex tajbin. Qalet ukoll li temmen li r-rimors li wara l-azzjonijiet tiegħu huwa pass fid-direzzjoni t-tajba. Meta qiset l-ammissjoni tiegħu, il-Maġistrat ikun dannatu 16-il xahar ħabs sospiżi għal 3 snin. Ħaddiem tal-kostruzzjoni sqalli li seraq l-odda ta' min ħadmu ammetta l-akkużi miġjuba kontrih fil-qorti isser seħ wara li ma kienx tħallas ta' xogħlu. Giuseppe Amato ta' 32 sena minn Katania der quddiem il-Maġistrat Doreen Clark akkużat b'serq li kiser il-paċi u li aggredixxa lil min ħadmu. L-Ispettur Ryan Vella spjega li fl-20 ta' wissu l-assa tal-qawra rċevit rapport dwar argument f'Boġibba li mallem ta' Amato, Carmelo Leonardi, għal il-pulizija li l-akkużat kien seraq madwar 1500 euro mill-loda tal-kostruzzjoni ta' Leonardi minn sitt tal-bini. Fil-qorti ġi spjegat li uħut mill-oġġetti aktar tard ġew ritornati. Waqt l-interrogazzjoni tal-pulizija, l-akkużat ammetta li seraq l-odda u nżamm arrestat biex ma jirritornax għalija. Amato assistit mill-avukat Charmin Sherit wieġeb li uħati tal-akkużi. L-avukat qalet l-qorti li Amato kien qed iwiet li jirritorna l-oġġetti u spjegat li wasal Malta aktar kmieni dan ix-xahar biex jaħdem ma' Leonardi iżda ma tħallasx. L-avukat argumentat ukoll li l-akkużat weġġa' fl-argument li qam iżda ddeċida li ma jressaqx akkużi għalkemm dawn kienu dokumentati. L-qorti kkundannat lill-Amato għal sena ħabs sospiżi għal 3 snin u ordnatlu jħallas 1200 euro li kien fadal lil Leonardi fi żmien 3 xhur.